il-politika għandha bżonn il-kulħadd. Jew aħjar il-pajjiż għandu bżonn il-kulħadd. Jien qabel 2017 kon nemmen illi biżejjed nitkellem, biżejjed imur fuq televiżjoni, fuq ir-radju, biżejjed nikkritika fejn jkun hemm bżonn, biżejjed nikteb fuq il-Facebook. Biżejjed nitla' fuq palk politiku ħal-balzan u nagħmel il-messaġġ politiku tiegħi. U m'għandix dubju li anke forsi patruni hawnhekk li jaħsbu li billi jitkellmu pubblikament fuq Facebook jikkritikaw, jikkummentaw huwa biżejjed. Naħseb li wasal iż-żmien li dak biss mhux biżejjed. Irridu nagħmlu iktar. U jiena għalhekk dħalt fil-politika għax fl-2020 fimt li mhux biżejjed nitkellem fiha, ma rrid naħdem fiha biex inġib il-bidla. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat waqt il-podcast ta' John Mallia, podcast li Robert Abela għadu jaħrab minnu sal-lum biex bekk waqt il-kampanja elettorali għadu qatt ma affaċċja domandi waqt intervista minn ġurnalisti indipendenti. Bir-riġenerazzjoni kollu tal-Partit Laburista u bil-progressività kollu. Robert Abela ġie quddiemek. Aċċetta l-istedina? Negative blow. Matul din l-intervista, Bernard Grech kien mistoqsi diversi domandi li bihom in-nies setgħu jsiru jafu aħjar fejn anke spjega għalfejn ħass il-bżonn li jidħol fil-politika. Jien bniedem illi jirnexxieli u nħoss illi dik hija valur importanti illi nisma' sew u nisma' ħafna lin-nies. Illi nħoss illi kapaċi nuża l-ħiliet ta' kulħadd u nagħti l-ispazju l kulħadd jersew il-qudiem u dak il-ħiliet jiżviluppahom u mmexxuhom flimkien fid-direzzjoni illi dan il-pajjiż għandu bżonn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar dak li jagħmel jekk fis-26 ta' Marzu jingħata l-fiduċja tal-poplu Malti u Awċi. Min irid jaħdem, min irid jagħti kontribut tiegħu, jien dak il-persuna anka in linja ma' dak it-talim li jiena għedlek inħaddan, dak il-valur irridu jiġi utilizzat. U l-valur tiegħek ma jiddependix mill-kulur tiegħek. Il-valur tiegħek jiddependi int xi trid u x'kapaċi tagħmel. Mistoqsi dwar it-tmexxija tal-Gvern Laburista din kienet it-tweġiba ta' Bernard Grech. Dan il-gvern ilu 10 snin. Sentejn minnhom Robert Abela u stess kien parti mill-gvern ta' Joseph Muscat. U stess. Aħna l-underdogs. Mela din tipprova li aħna l-underdogs u mhux qed nikkomplejnja. Għax min ikun l-oppożizzjoni ikun underdog. Li jkun faċċol min ma jkunx underdog u għandu l-miljuni tal-poplu fidejh biex jużhom kif irid, apparti affarijiet oħra. U jgħidlek li huwa underdog. U jgħidlek li din it-tiġrija ħadd titlaq 0-0. Okay? Li aħna underdogs nafu, nirrikonoxxu. Ma dak li natina iktar stamina u determinazzjoni biex naħdmu iżjed għax nafu li għandna responsabilità ikbar. Intervista li fija kellna iċ-ċans nifhmu aħjar il-viżjoni ta' Bernard Grech għal Malta u Għawdex. Dak huwa l-mod kif qed nagħmel politika. Ġifieri lilin mill-xinxilli, lilin mill-binadar, lilin mill-istampi, lilin mill-faċċati, lilin mill-falsità, lilin mill-mod kif nilbsu, kif nidru. Il-politika hija l-ħajja tan-nies. Il-politika huwa kif tolqot lin-nies, il-politika huwa kif tħabbat mal-qalb tan-nies. U fuq hekk qed naħdem jien l-awtentiċità dejjem kienet il-massima ta' ħajti. Kien Kutajer, Net News.